Illum nagħmlu t-tifkir ta' Santa Giovanna Francesca di Chantal. Santa Giovanna kienet tgħix fil-Borgonja, fi Franza. Wara l-mewt traġika ta' żewġha, l-arma nobbli u żagħżugħa ingħatat kollha kemm hi għall-edukazzjoni ta' 4 ulieda żgħar u għall-għajnuna lill-foqra. Iżda missiera żewwiġha ġalat tmur toqgħod fil-kastell tiegħu u hemmhekk soffrit ħafna intħil u umiljazzjonijiet. Il-Provvidenza ridet li f'dan iż-żmien ta' sofferenza tiltaqa' ma' San Franġis de Sales li ħajjara taħdem miegħu biex iwaqqfu ordni reliġjuż ġdid b'sorijiet ta' ħajja kontemplattiva iżda wkoll attivi biżjarat lill-foqra u l-morda fid-djarhom. Minkejja l-oppożizzjoni tal-familja tagħha, Giovanna Francesca ħalet id-dinja u naqdet ma' qas ta' nisa oħra fl-ewwel komunità ta' storijiet tal-Viżitazzjoni. Kienet ħajja ta' dbatija dik li għexet Santa Giovanna Francesca. Imxiet it-triq tal-perfezzjoni u bdiet l-isqof ta' Lejons, anki meta ħada kontra l-ideali tal-ordni imwaqqaf minna u baqal xerdet il-viżjoni mistika ta' San Franġis de Sales qalb bosta nsara. Wara agonija twila u doloruża, Santa Giovanna Francesca di Chantal mietet fl-età ta' 69 sena.